Din ir-rokna qed titwassal ilkom mill-paġna ta' Facebook Kelma Kelma. Meta x-xemx tiżreġ tarmi ħafna sħana u tant tiddi li tagħmixlek għajnejk. Biex niddeskrivu s-sirġa tax-xemx ngħidu xemx taqli l-ftajjar jew xemx taqli l-ġrieden u hemm min jgħid xemx tixwi l-ankri. Ma tantx jaqbillek toqgħod tilaq ix-xemx meta tkun tisreġ, ma tmurx taħraq il-sienek. ċlampu, din il-kelma nużawha meta l-ajru jkun majjeb, tqil u mudlam, umdu u jwaħħal, ħafna sħana u tidli iktar isfel. Meta xi ħadd ikun burdata ħażina, ngħidu illum biċ-ċlampu. Ir-rwiegel. Il-kelma rwiegel il-plural ta' rigla, jiġifieri regola, u tirreferi għal mod popolari ta' kif tbassar it-temp. Dari ma kellhomx gazzetti u siti tal-internet bid-bassir tat-temp. Allura f'Diċembru kienu jagħmlu l-irwiegel biex ikollhom idea tat-temp għas-sena li tkun waslet biex tibda. Kienu jaqbdu 12 jum ta' qabel il-miliet, mit-13 sal-24 ta' Diċembru u josservaw it-temp f'dawn il-ġranet. Kull ġurnata tikkorrispondi għal wieħed mit-12 xahar tas-sena. Ngħidu aħna jekk fit-13 ta' Diċembru tagħmel ix-xita, mela f'Jannar se jkollna temp ikraħ. Jekk l-għada jisbaħ b'nazzi u mbagħad jissaħħab u jagħmel l-ilma, mela l-ewwel nofs ta' frar għandu jkollna temp sabiħ. Imbagħad għat-tieni nofs għandna nistennew il-maltemp. Imma jaqtaw xejn dawn l-irwiegel. Ma nafx ngħidlek li hu żguru li hemm min jagħmilhom bħala logħba, imma ssib min jidħol għaliha bl-akbar serjetà. Biex naraw jaħdmux, irridu nippruvawhom. Irxiex, meta tkun ġejja x-xita ġieli tibda nieżla ħafif ħafna. Donnu mhux qtar jinżel, imma rax ħafif. Ix-xarbek bla ma tara qtar. Dan il-qtar fin insejħulu irxiex. Imma x-xita mhux dejjem tinżelek, il-qawwa tagħha tvarja. U anke l-kliem biex niddeskrivuha ngħidu aħna. Ix-xita taqbad traxxax, imbagħad tqattar u tektek mal-ħġieġ. Iż-żid jinfetħu bwieb is-sema u tibda nieżlaq liel. Liel u l-plural ta' olla li tkun bħal ġarra l-ilma, l-imbit u likwidi oħrajn. Mela l-espressjoni xita liel tfisser li tkun qisha nieżla bil-bramel. Ġieli tagħmel ħalba xita jew bexxa xita u ġieli jagħmel dulluvju. U kif qed nitkellmu fuq ix-xita, ta' min insemmu kelma oħra, tlanġas. Ix-xita tlanġas ngħiduha meta tagħmel ħafna xita u tibda nieżla kull qatra daqsiex. Il-kelma aktar ġejja mill-fatt li l-qtar tax-xita meta jkun kbir għandna ħabta nxebħuh mal-lanġas. Toqgħod tgħid veru donnu jkollu l-għamla tal-lanġasa, dejqa minn fuq u wiesa' għat-tont minn isfel. Bilħaq, il-kliem marbut mat-temp kemm il-darba nużawh biex infissru dak li nkunu għaddejjin minnu. Pereżempju, jekk tiġri xi ħaġa keralla rrieda ngħidu bħal sajjetta fil-bnazzi. Meta jkun riesaq l-inkwiet ngħidu beda jberraq. Jekk naraw li xi ħadd bil-buri bil-geddum ngħidu illum rih isfel. Imma jekk ikun kuntent wiċċu għad-dawl ngħidu illum rih fuq. Meta ngħaddu minn żmien ħażin ngħidu għaddejna minn burraxka. Burraxka hi kelma oħra għal maltempata. L-importanti li ma ninsewx li wara l-maltemp jiġi l-bnazzi.